Marija Santisma, urina li inti omna, għalik jisma' talbtana. Ġesu twelet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfirna d-dubietna, ħarisna minn nar tal-infern. Uħu l-ġenna l-irweħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru tal-ferħ meta Sittna Marija ippreżentat il-bina Ġesu fit-Tempju. Mulej Ġesu, kif Marija ppreżentatek meta kontx kejken skont id-drawwa tal-liġi Ludija fit-Tempju. Aħna wkoll f'dal mument ftit talba rridu nippreżentaw il-familjari kollha tagħna. Nafduhomlok mulej, nofruhom mill-istess idejn ta' Omna Marija, ħuħsibhom int mulej waqt nitolbuk għall-grazzja tal-konverżjoni fil-familji tagħna. Ejja Spiritu tal-Alla veru ħaj, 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 veru ħaj. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikkun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen.